Minkejja li qed ikomplu bin-narrattiva li l-Ministru jinborġ m'għamel xejn ħażin, ħadd mill-membri tal-kabinett ta' Roberta Bela mu qed jgħid illi hu kien jibgħat it-tip ta' messaġġi li ġew żvelati bil-Journal Times of Malta. Min jibgħatlu biex jitlob għan-neput li tilgħat test tal-karozza, min irid jaqbes il-kju u min jafissu imma l xi raġuni u oħra għandu bżonn għajnuna. Il-ħamis filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Mirjam Dalli kif Bela qed jinsisti li l-customer care tal-Gvern ma jarax kuluri. Dan minkejja li fil-messaġġi żvelati jidher ċar li għax persuna jkun meqjus bħala mhux laburist jinsolentawh u joffenduh jew sansitra jgħaddu messaġġi bejniethom bħal Viva Labour Day. Mistoqsija dwar dan Mirjam Dalli saħqet li l-Ministru jinborġ kien ċar biżżejjed fejn prattikament qal li hu m'għamel xejn ħażin. Inti kuntenta bit-text messages li ġew ilikjati, id-diskors li qalu wħud mill-uffiċjali tal-Customer Care. Il-Ministru jinborġ tal-verżjoni tiegħu dwar il-każ. Madankollu hi b'mod xokkanti ammettiet illi hi wkoll tibgħat messaġġi. Tip ta' text messages illi bat jinborġ inti tibgħathom bħal pereżempju għax ma nafx hekk kienx qed jaqla grazzi jew le Clint Mansueto, ma kien hemm fader qallu biex jitlob għan-neputi tiegħu u bat lil Clint Mansueto qallu okej dik settle. Jiena il-messaġġi li nibgħatu huma messaġġi biex meta jkun hemm każijiet ġenwini jingħataw l-għajnuna li tkun meħtieġa. Inti tibgħathom dat tip ta' text messages jiġifieri. Irrilevanti minn fejn jiġu, irrilevanti mill-kull. Tibgħathom imma dat tip ta' text messages. L-ispjega kieku tħallin il-lessi. Qedlek l-għajnuna tingħata. Wara din id-dikjarazzjoni huwa diffiċli li jiġi spjegat x'każ ġenwin jista' jkun biex persuna jkollha bżonn l-intervent ta' Ministru sabiex takkwista liċenzja tas-sewqan. Dan meta l-entitajiet tal-Gvern u l-istituzzjonijiet suppost qed jaħdmu. Mistoqsija jekk il-Gvern hux se jagħmel apoloġija bħalma talbet l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, Mirjam Dalli insistiet li r-risposta ta' Roberta Bela kienet ċara biżżejjed. L-MEA titlobkom biex tagħmlu apoloġija. Ħatamlu apoloġija bħalma tgħidilkom l-MEA. Il-Prim Ministru saqsejtuh dwar dan u tagħkom ir-risposta. Ħadd titlob apoloġija għal dak li seħħ? Nitlob apoloġija x'għandna lin-nies fil-bżonnijiet tagħhom. Ġifieri minn tkomx se tagħtu apoloġija lill-MEA, xu ma qalx li se jagħti apoloġija lill-MEA, inti bħala membru tal-Kabinett. Il-Prim Ministru saqsejtuh dwar dan u tagħkom risposta. Ftit tal-ħin wara Net News saqsa lid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern dwar dan l-istess skandlu tar-rekit tal-liċenzji tas-sewqan fejn sostna li din is-sistema politika li tant qed jiftaħar biha l-Gvern tal-Labor hija essenzjali għad-demokrazija. Is-sistema fl-opinjoni tiegħi neċessarju biex wara demokrazija tal-pajjiż. Madankollu meta affaċċjat b'ċertu messaġġi mibgħuta mill-Chief of Staff tal-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri lil Clint Mansueto kif ukoll bid-dikjarazzjoni tal-MEA li din is-sistema tiżżid in-nepotiżmu huwa farfara fuq il-qorti. F'dan il-każ l-MEA tgħid li din is-sistema politika qiegħda tifjulja in-nepotiżmu għandek SMSs illi qed jaqdu n-nies għall-vot, iridu nġibu l-vot tagħha din għax delegata. Bil-rispett kollu lejn l-MEA u lejn l-edituri u ġurnalisti inħallu l-qorti tiddeċidi. Francesco Catania għal Net News.